Jirriżulta li 5 snin ilu Jason Azzopardi kien qabbad lis-segretarju privat tiegħu biex jiffaċilita l-proċess fid-Dipartiment tal-Artijiet lil Mark Gaffarena li rid jifdi ċ-ċens ta' darf ta' sliema li kien qed jippjana li jixtri mingħand terzi persuni. Issostni dan il-Gazzetta t-Torċa li żżid li Azzopardi kien ħaffef il-proċess għal fidi ta' ċens ta' dar privata wara li ntalab jintervjeni f'dan ir-rigward minn Mark Gaffarena. Dan fi żmien meta Azzopardi kien segretarju parlamentari responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet fil-Ministeru immexxi minn Tonio Fenek. It-Torċa innotat kif meta fil-jiem li għaddew Azzopardi kien mistoqsi dwar rabtiet bejn il-Partit Nazzjonalista u l-familja Gaffarena fl-imoddi kien indika li din kienet biss assunzjoni u allura xejn fatwali. Azzopardi u t-tieni uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista li ta' impressjoni mqarqa ta' kemm seta' kien jaf lill membri tal-familja Gaffarena. Dan hekk kif il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenek Adami diġà nqabad jikdeb dwar kemm kien jaf lil Mark Gaffarena hekk kif l-ewwel qal li jafu bħalma jafu kulħadd u wara r-riżulta li saħansitra kien l-avukat tiegħu. It-Torċa tiżvela kif f'nofs l-2010 Gaffarena kien irrikorra għal Azzopardi biex jgħinu fil-proċess tal-fidi ta' ċens ta' din id-dar li rid jixtri. Jidher li Azzopardi minnu fih sejjaħ lis-segretarju privat tiegħu Jonathan De Gabriele u għabbih bir-responsabbiltà li lil Gaffarena jirranġalu. Mark Gaffarena fl-aħħar ġimgħat kien fil-mira tal-Partit Nazzjonalista minħabba esproprjazzjoni ta' parti minn binja fi triq Żekka fil-Belt Valletta.